Tliet trabi ċkejknin li twildu qabel iż-żmien ingħataw tama ġdida wara li fil-bidu tal-ġimgħa sarilhom b'suċċess intervent imsejjaħ PDA ligation li sara l-ewwel darba f'pajjiżna. Dawn it-trabi twildu pipe żejjed li kkawża demm jibqa' sejjer fil-pulmun, bil-konsegwenza li l-qalb tejja malajr. Biex dan il-pipe jingħalaq u d-demm ma jibqax imur fil-pulmun, ikun hemm bżonn li jsir dan l-intervent u sal-ġimgħa l-oħra kien isir biss barra minn Malta, b'detriment għax ċkejknin li għaddu minn skariġ kbir minħabba l-vjaġġ bl-ajruplan. Qabel konna kollha nibgħatuhom dat trabi Londra b'air ambulance biex issir l-operazzjoni. Mhix operazzjoni kbira, imma ma jkollok bżonn tagħmilha ta' spiss. Allura ma kellna ħadd mis-surgeons tagħna li huwa trejnjat biex jagħmilha. Il-konsulent pedjatriku tal-kardjoloġija fl-Isptar Mater Dei, il-professur Victor Grech, spjega li fl-aħħar ġimgħat intlaħaq bil ma' kirurgu mill-Isptar Great Ormond Street f'Londra wieħed fost l-aqwa fid-dinja għal kura pedjatrika biex jiġi Malta u jagħmel dan l-intervent ta' madwar nofs siegħa fuq kull tarbija. Jiftaħ farret żgħir mill-ġenb tas-sider, isib dan il-pipe, jidentifika sew konċertlu dal-pipe u kemm jagħmel ġiex qafliet madwaru b'ġiex oqidi. Ġieli bħala intervent mhux intervent kbir ħafna, però qed nitkellmu fuq babies. Żgħar wieħed minnhom fil-fatt ħafna taħt il-kilo. Fil-fatt, it-tewmin tifla u tifel li twildu aktar minn xarejn qabel iż-żmien kienu jiżnu 750 gramma u 950 gramma rispettivament. It-tifel ieħor li twilet aktar minn 3 xhur qabel iż-żmien kien jiżen biss 800 gramma. Qatt ma armajna operating theatre sħiħ ġol-MPICU. Ġiet il-mejda żgħira biex topera baby, trid l-anesthetic machine, ovvjament kienu involuti il-theater, ġew il-scrub nurses, l-ammont ta' nies li nqalgħu fiha dik tal-biża, l-anesthetista, l-anesthetic nurses, dik kienet xi ħaġa ġdida l-kollox. Biex issa li dan l-intervent sar b'suċċess, dawn it-tliet ċkejknin qabdu triq għal fejqan. Xorta baqalhom ġimgħat jekk mhux xhur biex ikunu tajbin biex imorru d-dar għax barra li naqdilhom dil-problema. Il-pulmun mhux matur biżżejjed biex jiddu nnifs waħedhom, ġifieri għadhom ġo sitwazzjoni ta' intensive care, għadhom bivventilati u ma żgħar ħafna. Ikollhom biżżejjed peaks biex imorru d-dar. Imma kellha jrid jirranġaw bil-mod. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.